Il-kultura ma tal-għawm u tal-water polo, kif inhi Malta? Ħane, poġġilek, hija kultura b'saħħitha relattivament. Hemm pajjiżi oħra li għandhom kultura iktar b'saħħitha, pereżempju l-Montenegro, qed ngħidlek. Fejn qed taħdem inti Fejn qed naħdem jien bħalissa jarak tidħol ġo taxi u tkun bil-flok ta' tim, ikun jgħidlek labtu ma nafx dakinhar u mortu tajjeb dak ma s-suxxu tiegħek u dak ġifri waqt li għad fit-taxi qed tifhem. Hija embedded fil-kultura tagħhom. Embedded fil-kultura tagħhom qed tifhem. Però aħna għandna kultura sabiħa wkoll, ġifri anke meta jiġu l-barranin biex jilagħbu, they enjoy the supporters, they enjoy how passionate the supporters are, they enjoy kemm jiġu jaraw il-lob il-nies il-lob qed tifhem, ġifri l-Italja pereżempju ma tantx tara supporters. Ma tantx ikun hemm supporters. Hawnhekk Malta nimlew l-istands kollha, jkun hemm kulħadd qiegħed letteralment lest biex għall-logħba environment sabiħ ħafna sabiħ. Ġifieri inti qed tgħid li bħala livell ta' entużjażmu huwa għoli. Għoli ħafna. Però bħala nies li jipparteċipaw huwa iżgħar pereżempju minn Montenegro. Ifhimni, pereżempju, għax ovvjament, pereżempju għalihom għall-Montenegrini hija it's the first sport. Jiġifieri da kull villaġġ żgħir li qiegħdin daw għandhom area jisimha Boka Bay. Boka Bay li hija bażikament dal-Galf fejn hemm il-baħar jidħol u qisu kollox magħluq. U kull villaġġ żgħir separated by 2 kilometers għandu 1 or 2 water polo pitches ġol baħar. Tifhem ġol baħar ikunu. Ġifieri anke għandhom jilagħbu bejniethom ukoll, ġifieri fis-sajf. ħafna tfal ħin kollu jilagħbu. Le, ġifieri it's very, very common. Mbagħad jibdew jgħidulek dak il-pitch fejn beda il-Player X li mbagħad spiċċa jilgħab ma nafx ma' Serbja jew. Xi dawk huma l-heroes tagħhom essenzjalment. Huma letteralment jgħidulek hawnhekk beda Zlokovic, hawnhekk beda Jefovic, hawnhekk beda Jokic, hawnhekk beda u jibdew jsemmulek l-ismijiet tal-players li jkunu jiftakruhom meta kienu tfal. You know, jiftakrom jibdew. Għantik eżempju bil-water polo, għax huwa l-iktar ħaġa li naħdem magħha. We qualify for Europeans. We have qualified for Europeans the past 5 years. Okay. 5 years, 5 editions. Okay, we have qualified. 5. Li huwa riżultat tajjeb ħafna. Li ħaġa, which puts us in the top 16 countries of Europe. Tajjeb, with the best teams being all within Europe, basically. All the best teams in the world. In the world, technically, mbagħad għandek USA li huma tajbin, għandek Japan li huma tajbin, għandek Australia li huma tajbin, imma l-bqija, those are the main countries. The main countries are European. Right. Issa, that being said, il-players li coaching, they wake up not every day, ma 5:30 in the morning. They go swim at 6:30 or 6 or depending on the day. We swim. They go to work. They work till 5, whatever it is. Tajjeb. Mbagħad minn hemmhekk iridu jmorru training fil-għaxija. Training fil-għaxija ħafna timijiet m'għandhomx heated pool li jistgħu jaċċessaw li huwa tagħhom. So you are dependent on the times you have available. Jridu jmorru tal-roq jew kottonera. Jridu jmorru tal-roq jew kottonera. Da jista' jkun li daqqa titrenja fis-6 u daqqa titrenja fit-8 ta' bil-lejl. Mela inti qont fil-5 jibda fit-8 ta' bil-lejl. Ġifri inti jista' jkun qont fil-5 ta' filgħodu. Sewwa mort titrenja filgħodu, mort ix-xogħol. U mbagħad erġajt mort titrenja u jista' jkun trenjajt fit-8:30 spiċċajt fl-10 wasalt id-dar fl-10:30 sakemm kilt u hekk u mbagħad għadek kif trenjajt, mux ħat intħol torqot mal-lowel, tkun għadek taqxejn revved up, jisiru nofs il-lej. Alright. Aħna nipruvaw li ma nerġawx indaħluhom jitrenjaw fil-ħodu, għax jekk, imma jekk jiġi moment fejġi li tiddaħħalhom il-ġim, tgħidu bija issa ndaħħalhom fis-7:30 ħalli intihom daqsxejn sija ċans oħra. Ma dan reġa' qam kmini fil-ħodu. Jekk tista' ddaħħalhom fis-7:30 biex imorru għax-xogħol. Jista' jkun ma jkunux jistgħu, u mbagħad jerġgħu imorru għax-xogħol, u mbagħad jerġgħu jitrenjaw fil-għaxija. Inti m'għandekx mod, imbagħad irid tkollhom social life to be an elite athlete, it takes so much more than just training. Fuq il-water polo. Imma swimming pereżenti hija l-istess. Swimming hija l-istess. Din ir-realtà però hija realtà li jaffaċċaw
kwalunkwe atleti Ħafna tal-water sports oħra. polo, kwalunkwe atleti ta' water polo fid-dinja. Skont il-livell, ma ħafna mid-drabi jekk inti kollok, jekk inti. In-nies li qegħdin fuq il-livell tagħna jew teams Jekk li qegħdin in-nies fuq li il-livell tagħna. dawn ovvjament, pereżempju aħna t-timijiet li nilagħbu kontrihom fl-Ewropa ikunu professjonisti. Professjonisti fis-sens ta' jitrenjaw fi-9:45 pereżempju jmorru Xogħol ikun l-ġim, eżatt, fi 11 imorru jagħmlu training fil-għodu. Ġifieri meta nikkwalifikaw għal dawn il-European Championships li qed tgħid, il-players l-oħrajn għajr il-Maltin ikunu professionals. Mhux kollha, Mhux kollha? mhux kollha. Ġifieri aħna ġieli mbagħad jekk tilab biex tikkwalifika kontra l-Portugal, pereżempju, il-livell tal-Portugal huwa iktar baxx minn tagħna. Mela tlaqna.